Mand il-ħaxix jiena orrajt jekk pereżempju ngħid flok ma ħadd ċiros xi naqra pereżempju patata, ħadd xi ħaġa daqsxejn iktar proċessata, ħadd xi ftit aġin, ħadd xi rep pereżempju, però għalfejn dawn kemm jista' jkun m'għandhomx ikunu regolari dawn l-affarijiet li huma proċessati, Karl. Għax hemm tendenza kbira illi peress illi ma jimlewniex fil-maġġoranza jiena ma nħossx li kilt biżżejjed. Mela jiena hemm ċans illi nerġa' mmur fil-friġġ jew nerġa' mmur fil-freezer jew xi ħaġa u nkompli niekol. L-ikel naturali mhux ġastax ħalaqulna l-bambin u allura għalhekk nippreferuh. Imma number one, trabbejna bih minn żmien żemżem. Dan l-ikel kien minn dejjem. Mela l-bniedem kapaċi jarfu u jiffunzjona bih ħafna aħjar minn xi ħaġa li għadha ġdida. Daw is-soft drinks, speċjalment dawk li ma mimlijin zokkol, Karl, għal-sistema tagħna tant għadhom ġodda illi moħħok illi qisu cash register laqqas jirreġistrhom dawk. Qas jarafhom. Qisek inti ma ħadd xejn. Fis-sens ma jimlikx, però jagħmilek kif sara. Ġifieri imqar kieku pereżempju dan ma jimlikx ma m'għamilekx sara tgħid u iwa. Imma it-zokkor nafu kemm jagħmel deni lin-nies. Illi bħal speċi, apparti ħsara fis-snien, ħsara fl-għada, minn għandu eżempju l-PCOS, qed insemmi ftit. M'hawnx professjoni li nafa l-inqas jien illi tgħidlek hu it-zokkor għax ħajamillek il-ġid. Mela jekk xejn diġà għandna raġuni validissima għalfejn dak l-ikel li speċjalment ġej minn zokkor ma neħduhx b'mod regolari. Waħda. Issa. Mela bej ngħidu aħna fil-każ li qed tiġib inti Karl, is-sija ta' nofsinhar u d-disa ta' billej dak li jkun qed jiekol li għandu jiekol, kif semmejna jiena personali anke mill-istudji li joħorġu biex aħna nsostnu l-muskulatura tagħna tajjeb illi nieklu f'darbtej fit-tlieta forsi anke fuq erba'. Mela li għandi niekol fil-ġurnata nista' naqsmu fuq darbtej tlieta jew erba'. Imma jekk m'għandix ġuħ ma nisforzax biex niekol dik ir-raba' waħda. Ma nisforzax biex jiena nara li kilt kollox, jekk ġismi qed jurini l-intlejt. Għanna per eżempju, ħan nitkellem fuqi, jiena saru 7 sulħin tal-ikel per eżempju. Sew. Donnu bil-forsi t-tikol, anke mak m'għandekx ġuħ, dak li qed tajt. Ma x'inti mdorrijek, jiena min jgħidli. Jiena ma nagħmilx number 2 jekk ma nieħux kafe u sigaret. Għax indorrijek. Alla ħares kulħadd irid kafe u sigaret biex jagħmel number 2. Mela id-drawwiet tagħna faċli nħawduhom ma id-drawwiet ta' kulħadd. Jew kif jaħdem kulħadd. Jiena min jisma' programm bħal tagħna Karl taf xejduli kif ma jistordux mal-art dawk li ma jieħdu xejn filgħodu. Forsi inti sinjor tissordi. Forsi le, forsi qed tibża li tissordi. Ifisser li jiena Karl u l-maġġoranza tad-dinja nistordu wkoll le. Ok, xi ħadd qed jgħidli u għalhekk nkun qed naqra l-messaġġi ta' għaliex ħafna drabi forsi tarawni li jkun qed naqra l-messaġġi nażel il-messaġġi għax ċertu messaġġi ċensura ma jkunux nistgħu naqraw.